Fl-aħħar sigħat kienu reġistrati 217 il-każ ġdid ta' COVID-19 kif qed tkompli b'insistenza l-aħħar mewġa tal-pandemija li qed taħkem lill-Gżejjer Maltin mill-każi attivi jaqbżu l-2000 kif issa jammontaw għal 2177 każ. L-ammont ta' każijiet totali minn Marzu tal-2020 law issa huwa ta' 32,833 bl-aħħar 4 ijiem pajjiżna ra aktar minn 760 każ ġdid pożittiv. Dan fil-waqt li ġie mħabbar ukoll li bħalissa hemm 17 il-pazjent rikoverati fl-Star Mater Dei kawża tal-pandemija, persuna minnhom tinsab rikoverata fit-taqsima tal-kura intensiva. Mill-146 każ imħabbra 97 minnhom għandhom bejn 10 u 39 sena, bl-età medja hija dik ta' 28 sena. Aħbar tajba ili fl-aħħar sigħat ma kienu rapportati ebda fatalitajiet fil-waqt li fiequ 3 persuni oħra biex it-total ta' persuni li fiequ minn dan il-virus huwa dak ta' 30,236. Sissa nataw 728,106 il-qima u 359,042 persuna huma mlaqma totalment. Intant mit-tnejn f'pajjiżna nfettħu ċentri ta' tilqim fuq bażi walk-in fejn wieħed jista' jmur jieħu t-tilqima mingħajr appuntament. Mit-tnejn sas-sitt mit-8:30 ta' filgħodu sa 3:30 ta' wara nofsinhar wieħed jista' jmur jieħu l-vaċċin f'walk-in center li nfetaħ fl-Università ta' Malta, filwaqt li hemm ukoll ċentru ieħor fil-Gozo Conference and Expo Center ir-Rabat Għawdex li se jkun miftuħ ukoll kuljum sa 3 ta' wara nofsinhar. Dan kif l-awtoritajiet tas-saħħa qed ikomplu jappellaw biex min għadu ma ħax il-vaċċin kontra l-COVID-19 jagħmel dan mill-aktar fis għax huwa biss b'dan il-mod li pajjiżna jista' jikkontrolla t-tixrid ta' dan il-virus.